La la la, la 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 la. Għara daqxejn hi, l-ostra ta' l-esta. Ejja sieħbi ħanejnek nara. Ħallok waħdek fuq karozza kbira bħal di asħat l-estija sal-ġimgħa d-dieħla di. Inti mux Mario Kassar ta' minn imissu. Ej, wara. Jorgen, Toċ taħsel tal-linja ta' ma tarax. Tejni, eni tela fuq tal-linja, ħankelmek daqxejn. Mar l-ewwel waħda, kemm isiru vjaġġi tal-linja kull-jum? 3,000, 4,000 jew nkella 5,400. Mela ħammur 5,400. Tajba, proset, x'għandhom komuni rotot li jibdew blittra X, jew kollha jitilqu fl-istess ħin, jew kollha jmorru l-ajruport, jew inkella kollha jmorru Għawdex. L-aeroport? Serjeta, bravo! Għara ġej oħra. Jekk inti adult u tuża tal-linja card, kemm tkun qiegħed tħallas? 75 ċentesmu ta' euro, 2 euro jew nkella 3 euro ta' kull vjaġġ. Ta' kull vjaġġ? 75. Kemm inti tajjeb, proset 75, tajba. Tal-imor tajjeb Mario, aħna għandna l-cards ta' tal-linja personalizzata għalik u għandek ukoll sena bxejn tuża tal-linja kemm tixtieq. Tajjeb ħabib. Dak għalik, grazzi ħafna Mario.